a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Għatini widen mulej u eġibni, salva l-qaddej tiegħek li jittama fik, intalla tiegħi ħenna lija mulej, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Din il-Qudiesa sa nofrija b'suffraġġju għal wieħed mill-kollegi tagħna illi kien jaħdem f'dan il-post fil-Kurja għal Mario Baldacchino li l-mulej oġbu isejjaħ għal għandu. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti r-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa il-mitlufa, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femijiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, araw x'intom li Alla sejħilkom, għax mhumiex ħafna fostkom li huma orrif skont il-qies tad-dinja, mhumiex ħafna s-setana, mhumiex ħafna n-nobbli. Imma Alla għażel in-nies boloħ għad-dinja biex iħawwat l-orrif. Għażel id-dgħajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għażel il-mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn lil dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. Minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina l-erf mingħand Alla, ġustizzja, qdusija u fidwa biex bħalma hu miktub
Min jiftaħar, ħajiftaħar fil-mulej. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li hu għażel bwirtu. Mill-loli tas-smewiet ħares il-mulej u jara lil-bnedmin kollha. Flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħilsilhom mill-mewt il-ħajjithom u jeħjihom fi żmien tal-ġuħ. Flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna fih jinsab lena ta' qalbna, fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal din il-parabola lid-dixxipli tiegħu. Għax dan bħal wieħed li kien se jsifer u sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor 2 u lil ieħor 1. Kull wieħed skont il-ħila tiegħu u sifer. Dak li kien ħal 5 talenti mar minnu fih ħaddimhom u għala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħadd 2 għala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja raġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra. Qallu, Sinjur, 5 talenti ħallejt li f'idejja. Hawn nara lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil. Inti kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li f'idejja. Hawn nara lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil. Inti kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħadd talent wieħed u qal, Sinjur, lilek nafek, bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt. U mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn nara, għandek dak li hu tiegħek. Qabex is-Sinjur qallu għaddej ħażin u għażżien. Kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom blimax. Ħudulu mela t-talent wagħtuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda itfawh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. M'hemm l-ebda żmien bħal dak preżenti. Issa huwa żmien importanti. Wasal iż-żmien meta aħna jew inkunu għaddejja tajbin u fidili, jew inkella nkunu għaddejja ħżiena
u għaż-żina. Dak il-ġudizzju futur tajjeb u lejali jew ħażin u għaż-żien jiddependi minn issa. Jiddependi minn kif inġib ruħi issa fi żmien li għandi f'idejja. Il-ġudizzju ta' Ġesu jiddependi minn kif naqduh issa. Il-parabola tat-talenti allura tħeġġiġna biex inkunu preparati għar-ritorn tal-mulej. Quddiemu rridu nieqfu bit-talenti f'idejna. Talenti li l-koll nirċievu skont il-ħiliet, skont il-kapaċitajiet tagħna. La iżjed u lanqas nieqsa. L-interess tas-Sid kien biss jekk dak li jkun kienx għamel dak li kellu jagħmel skont il-ħila tiegħu. Il-ħażin ta' dak li kien irċieva talent wieħed kien għax kien għażin. U allura ġie kkundannat mhux għax għamel xi ħaġa ħażina, imma għax m'għamilx dak illi kellu jagħmel. U min jaf kemm hawn minna li ser jistħoq ilhom dik il-kundanna għax ma nagħmilx li għandi nagħmel. Issa huwa żmien it-tajjeb għalhekk l-importanti l-insistenza fuq l-issa għax kollox jiddependi fuq kif se nuża t-talenti li Alla fdali f'idejja f'dan iż-żmien. Jistenna minni li nkun diligenti, li nkun biżel fil-mod li nuża dan it-talenti. F'idejja kif l-aħjar nużhom, Alla jafdani biżżejjed biex inkun jien li niddeċidi kif l-aħjar li nużhom. Ma jaċċettax però li noqgħod nitlajja, li noqgħod gallerija bidejja fuq zaqqi, naħli l-ħin. Meta San Pawl kiteb lit-Tessalonikin, x'qalilhom wissihom hekk l-aħwa m'għandniex norqdu bħal l-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Tajjeb niftakru illi il-valur tat-talent ma kienx żgħir. Kien kolossali. Talent wieħed kien il-ħlas ta' 20 sena xogħol, 6 ijiem fil-ġimgħa. Għax faċli aħna immaġina ftit. Faċli ngħid u iva dal-ġeb kollu. Mhux talent wieħed fl-aħħar mill-aħħar taħ, għalfejn se qgħod iġiba bi kbira. Il-parabola timplika illi Alla jafdana u jafdana ħafna, qed itina ħafna f'idejna. Tantu hekk illi l-Papa Benedittu 16 jgħidilna li t-talenti mhumiex qegħdin jirreferu biss għal kapaċitajiet u l-kwalitajiet naturali tagħna, imma wkoll għad-doni kbar li Alla poġġa f'idejna. Il-kelma t'Alla, il-mamudija, it-talb, il-maħfra, l-Ewkaristija, il-preżenza tiegħu fost nofsna, dawn ma kollha talenti, doni. U allura meta t-tielet għaddej ħeba t-talent li Alla kien taħ, ifisser illi kien qed jaqta' kuntatt minn mas-Sid. Ifisser meta jien nagħmel bħalu jien qed naqta' kuntatt minn Alla. Flok relazzjoni ta' mħabba, dak il-qaddej kellu relazzjoni ta' bżajt minnek. Skont il-Papa Benedittu, hekk jagħmlu dak kollha li wara li jkunu irċevew il-griżma jaħbu dawn it-talenti taħt preġudizzji, taħt idea falsa ta' Alla illi tipparalizzhom. Fi kliem ieħor jinqatgħu minn Alla. Ejjew mela nqumu mit-telqa tagħna biex jekk ħbejna t-talent tagħna infittxuh biex jirnexxielna nisimgħu l-istedina li semgħu l-ewwel żewġ għaddejja. Sewwa għaddej tajjeb u fidil, idħol fil-għena ta' sidek.
Alla jani lil ħajjitna b'ħafna doni. Nitolbu biex jgħinna narfu nagħmlu użu tajjeb minnhom għal ġid tagħna u tal-oħrajn. Ngħidu għalhekk fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej jibgħat fil-Knisja tiegħek nies li bil-kelma u bl-eżempju tagħhom jistimulaw l-iżvilupp umanu nisrani tal-poplu tiegħek nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej għejn li l-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu f'familja waħda u ma jivvalorizzaw il-għana blaqis ta' kull poplu u kultura nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej jagħti lil dak kollha li qegħdin ifittxu x-xogħol li jirrealizzaw dan id-dritt fundamentali tal-awtonomija u tad-dinjità ta' kull persuna nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej għallimna nilqgħu bimħabba lil kulħadd l-aktar dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. O Alla li fl-imħabba kbira tiegħek tagħmel kollox tajjeb, nissel fina wkoll sentimenti ta' tama u fiduċja sabiex fl-impenn tagħna għal ħajja ta' kuljum infittxu li nagħmlu frott li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed tagħmel magħmul darba għal dejjem ksib talik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek għatija d-doni tal-aqda u sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfaw lejn il-mulej. Nizzu ħajr li l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mr. Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħin tamilt kollox, li inti battulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawm minn għall-ħajja. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs radlek il-ħajr, birku, asmu, taħ li dixxipli tiegħu qal, ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata
għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr, taħ li disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Biċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisew wieħed. Lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-qaddej tiegħek Mario Baldacchino. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, ħati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif fis-semajk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba fil-ħeniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-ena u il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tiegħek li mulaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li neħi id-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej watina fejqan sħie. Fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Krist. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom u fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana eħlesejna u qafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li kismat talbtana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infer. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniedna tiegħek.
Fl-ewwel misterju tal-ferħ nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, specialment lil dawk li l-aktar jeħtieġu ħnina tijek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw, meta Sidna Marija marret iżżur il-qaribita Elizabetta. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek. Imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubijietna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, specialment lil dawk li l-aktar jeħtieġu ħnina tijaj. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna. Ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kolla, specialment lil dawk li l-aktar jeħtieġu ħnina tijek. Fil-raba misterju nikonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusep ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubijietna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwih kolla, specialment lil dawk li l-aktar jeħtieġu ħannina tijaj. Ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusep tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju id-disputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħanna.
O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubijietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmua. Ejja mela avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnati, ikun li trid inti fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimnija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-taddinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-taddinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-taddinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa. U ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu
San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tax-xema, itfa' bil-qawwa ta' fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.